L-Adrian, magħna fuq il-Gżejjer Maltin jgħixu l-fuq minn 4,000 speċi ta' insett. Thomas Kassar u David Mifsud ilhom snin jirriċerkaw u jiġbru informazzjoni dwar il-gruppi kollha tal-insetti li nsibu Malta u li ppubblikaw fi ktieb. Parti mill-qlieħ se jmur għal Malta Community Chest Fund bl-istorja Ruth Castillo. In-naħla tal-għasel hija x'aktarx l-aktar insett popolari f'pajjiżna, minn fejn nibet l-isem il-gżira Melite, għasel bil-Grieg. Lapis mellifera rutneri hija wkoll l-insett nazzjonali ta' Malta. Din hija waħda mill-mijiet ta' insetti fil-ktieb Insects of the Maltese Islands tar-riċerkaturi Thomas Kassar u David Mifsud li bejniethom ippubblikaw il-fuq minn 300 riċerka f'ġurnali xjentifiċi fuq l-insetti u annimali relatati qabel ma bdew jaħdmu fuq dan il-ktieb. Is-Sur Kassar qal li f'Malta hawn aktar minn 4,000 speċi. Il-ktieb jiġbor informazzjoni fuq il-gruppi kollha tal-insetti li nsibu f'Malta, b'kollox hemm mal-400 insett. Dornihom kollha u tajna ftit informazzjoni fuq l-ispeċi li jinstabu f'dawn il-gruppi. Hemm il-mazzarelli, hemm id-debbit tal-infern, hemm il-ħanfus, hemm l-isfiefer, l-afidi, kollha ġbarnihom u tajna ftit ritratti u ftit informazzjoni ta' kif tidentifikhom, xi jieklu, meta jipproduċu. Il-professur David Mifsud spjega li hemm metodi differenti kif issir ir-riċerka fuq l-insetti. Inti tipprova tidħol fil-moħħ tal-insett biex inti tifhem eżatt fejn hu jgħix. Mbagħad wara li inti tiġbor id-data kollha minn hemm barra, inti toħodha miegħek il-laboratorju u tibda serje ta' sigħat sħaħ ġranet biex inti tipprova tistudja dal-insett tara x'inhu u x'mhuwiex, eċetera, eċetera. Ġifieri aħna qegħdin nitkellmu li ġieli fuq insett wieħed tagħmel ġimgħa sħiħa tipprova tifhem x'inhu u x'mihux. Thomas Kassar u David Mifsud flimkien ma' awturi oħrajn ħadmu wkoll fuq proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea dwar l-insetti aljeni għal Malta. Parti mill-qlieħ tal-ktieb Insects of the Maltese Islands li sar bl-appoġġ tas-Soċjetà Entomoloġika ta' Malta se jmur għal The Malta Community Chest Fund. Waħda mit-toroq l-aktar storiċi